darba waħda ċawla taret fuq siġra, biċċa ġobon f'ħalqa. Fil-ħin ġie volpi u ra ċawla fuq is-siġra. Il-volpi xtaq kieku jieħu dik il-biċċa ġobon li kellha ċawla. Staqsija: "Kif int ċawla? Kemm inti sabiħa?" Iċ-ċawla ħadet gost b'dan il-kliem, iżda ma qalet xejn. Wara ftit, il-volpi reġa' dar lejn iċ-ċawla u qal: "Ċawla, min jaf x'leħen sabiħ għandek." Għal dan il-kliem, iċ-ċawla fetħet ħalqa biex issemma leħenha, iżda malli fetħet ħalqa, il-ġobon waqaf fl-art. Il-volpi dak li rid, malli lemaħ il-ġobon fl-art, ħatfu u telaq jiġri bih. Iċ-ċawla baqgħet b'xejn.